U importanti nel pjan għal ġurnata, un preparat għal dak li pjanajt. Jisimni David u jiena senior software developer mal-MITA. Jien ukoll wrestler u nikkompeti f'livell internazzjonali. Big smile on his face, the Maltese athlete in red. Biex nżomm bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol u l-passjoni tal-isport għandi bżonn ħafna enerġija. Mal-MITA jien nifforma parti minn tim li hu responsabbli mis-security engineering fl-IT. L-irwol tiegħi hu li niżgura l-prattiċi tas-sigurtà jiġu osservati fil-funzjonijiet tal-MITA. Li jkollok min jimpjegak u li jkun jappoġġja l-atleti tgħinek. L-appoġġ li ningħata mill-MITA u wieħed li jinħass minn ħinijiet flessibbli salif speċjali mħallas u anke sponsors. Il-MITA għarfet li l-atleti bħali għandhom sens qawwi li jirbħu għax kapaċi jibdlu l-ħiliet tagħhom f'talenti li jikkumplementa lill-aġenzija. Kapaċi nimmaniġjaw il-ħin, insolvu l-problemi li jinqalgħu u anke nsolvu problemi f'qasir żmien. Dawn kollha huma vantaġġi fuq il-post tax-xogħol. Il-fizjoterapija, psikoterapija u d-dieta huma elementi importanti meta tikkompeti fuq livell internazzjonali. Bdejt naħdem il-MITA bħala student u rnexxieli navvanza minn software developer għal ħaddiem li jispeċjalizza fis-security engineering. Però din hija ħajti u dak hu li jien u l-MITA tgħinni f'dan kollu.